Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tal-Limna. Il-paċi miegħek insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru eżis semmija ħanajdu fl-imkien din it-talba. Alla ta' mħabba bla qies, intu għedt is-saltna tiegħek li ċkejknin u lumli. Enna nimxu fi triq tal-fiduċa li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Eżis semmija inkomplu rrakkontana dwar din il-qaddisa, qaddisa verament kbira, bimħabba kbira lejn Ġesu, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Qegħdin naqraw mill-ktib tagħha Storja ta' Ruħ. Qegħdin naqraw kapitlu 5 meta semmitilna l-ħeġġa għall-erwieħ. Semmina dik l-istorja ta' Pranzini, issa qed turina xewqa kbira li tidħol fil-Karmelu ta' 15-il sena. Sa nitkellmu wkoll fuq l-iva tal-missier u tat-tiju, għax għall-ewwel ma rridx speċjalment it-tiju. U le tas-superjur li kellu x'jaqsam mal-Karmelu u żjara lill-Isqof ta' Bajjeż sajra tagħmel dan kollu Tereżina. Tabtet ferm biex tidħol f'dan il-Karmelu. Hija stess tgħidilna li wara li kont ksibt il-permess tal-Papà, sibt li stajt intir bla biża lejn il-Karmelu iżda tiġrib tas-sew taqtih il-qalb kbir kien għad irid jgħaddi mill-arbel il-vokazzjoni tiegħi u tajt kien bitrejt li qed bil-fema tiegħi lit-tiju u wera miegħi kull sinjal taħlewwa li seta iżda ma tani ebda permess biex nitlaq. Bil-maqlub naqqas biss ridni nitkellem mill-ġdid fuq il-vokazzjoni tiegħi. Qabel ma nkun għalaq 17-il sena, kienet xi ħaġa kontra l-prudenza tal-bniedem qal li ddaħħal fil-Karmelu tifla ta' 15-il sena. Din il-ħajja tal-Karmelitani fajnejn id-dinja kienet ħajja ta' ħsieb serju, hekk li kien jintamel tort kbir lill-ħajja reliġjuża li tħalli tifla bla ebda esperjenza tħaddana. Hekk kien kellu f'moħħu dan it-tiju. Kulħadd kien jibda jitkellem fuq hekk kieku kellu maħalluha. Saħansitra qal ukoll dat-tiju biex jasal li jħallini nitlaq kien ikun meħtieġ miraklu. Hemmhekk fejn wasalna l-aħħar darba ħanaraw dal-miraklu sarx. Tajt fim tajjeb li l-argumenti kollha ma kienu se jiswew xejn u għalhekk tlaqt minn ħdejh b'qalbi mazza fl-imrar l-aktar kbir. Il-faraġ waħdini tiegħi kien it-talb. Tlabt lil Ġesu jagħmel il-miraklu mitlub la darba kien biss b'dan il-prezz li stajt inwieġeb għas-sejħa tiegħu. Għadda żmien sewwa qabel ma żardajt inkellem lit-tiju mill-ġdid, kienet saret li ħaġa qibsa wisq li mmur sa għandu u der li hu nnifsu lanqas biss baqa' jagħti każ tal-vokazzjoni tiegħi. Iżda wara sirt naf li jidwejjaq kbar tiegħu dawruh sewwa biex jibda jaqbel miegħi. Alla qabel ma ħalla jiddi fuq ruħi xi raġġ ta' tama. Oġbu jibgħat li martirju tas-sewaħrax li dam sejjer 3 ijiem. Qatt qabel ma kont fimt hekk tajjeb daqs waqt dan it-tiġrib id-duluri tal-Verġni Mbirka
u ta' San Giuseppe fit-tfittxija ta' tfajjel Ġesu. Kont ninsab f'deżert ta' swit il-qalb, jew aħjar ruħi kienet qisha dajfa bla muqdief, mitluqa għal-ħnina tal-mewġ tat-tempesta. Kont naf li Ġesu kien qiegħed hemm, rieqed fid-dajsa, iżda l-lejl kien hekk sewdieni illi jien ma stajtx narah. Xejn qatt ma tani xi ftit tad-dawl, ebda leħħa ta' berqa ma ġiet tofruq isħab uħxon. Bla dubju u huwa ta' dieqa id-dawl li jagħti il-leħ tal-beraq, iżda għall-anqas li kieku t-tempesta faqqet fil-beraħ kont inkun nista' nara lil Ġesu għal xi waqt. Imma kien il-lejl qalil tar-ruħ. Bħal Ġesu fil-ġnien tal-agonija ħassejtni waħdi u ma sibt ebda faraġ la fuq l-art u lanqas fis-sema. Der li Alla nnifsu kien telaqni u l-ħolqien, der li kien qiegħed jieħu sehem ukoll fid-dieqa tiegħi kollha mrar għax għal 3 ijiem sħaħ. Mhux biss ix-xemx ma ħallit jiddi ebda wieħed mir-raġġi tagħha, imma wkoll ix-xita niżlet bil-qliel. Jiena ntbaħt li fil-ġrajiet kbar kollha ta' ħajti il-ħolqien dejjem wara ruħu. Xbija ta' ruħi. Fil-jiem ta' dmuħ is-sema beka miegħi. Fil-jiem tal-ferħ ix-xemx baqgħet kontrana, ir-raġġi tagħha ta' għena u l-kħula tas-sema ma kien ikun motti bl-ebda sħaba. Fl-aħħar, fir-raba' jum li ħabat is-sibt, jum ikkonsagrat lis-sultana ħelwa tas-sema, mort nara li tziju. Kbir kien l-istaġib tiegħi meta rajtu jħares lejja u jdaħħalni fl-istudju tiegħu bla ma kont qedtlu ebda kelma dwar ix-xewqa tiegħi. Beda biex bħali ċanfarni bil-ħlewwa minħabba li jien kont nidher nibża minnu. Imbagħad qalli li ma kienx meħtieġ nitlob xi miraklu, għax hu kien biss talab lil Alla li jagħtih daqsxejn ta' bidla sempliċi fil-qalb u li kien ġie mismuħ. Lanqas baqali tentazzjoni li nitlob li jsir xi miraklu, għax għalija l-miraklu kien diġà moti. It-tziju ma kienx għadu l-istess wieħed. Bla ma semma b'ebda mod il-prudenza tal-bniedem għalli li jien kont fjur żgħir li Alla ried jaqta' għalih u li għalhekk u ma kienx se jibqa' jgħidlu le il-le tiegħu. Din it-tweġiba tgħidilna Teresa li ma kienx se jerġa' lura minnha kienet tassew tixraq li tziju bħal wieħed nisrani ta' żminijiet oħra. Għat-tielet darba issa ħalla waħda mill-luliet adottivi ta' qalbu tmur tindifen il-bot mid-dinja x'tinsewx li daħlet Polin, Mari u issa sa tidħol di u kienet daħlet Leon. It-tzija wkoll kienet tal-għaġeb fil-ħlewwa u l-aqal tagħha sakemm kien dam sejjer it-tiġrib tiegħi ma nafx li qalet kelma waħda biss li biha setet iżżid li tbatija. Fimt li hi kienet ħassret ħafna lill-imsejkna ċkejkna Teriż tagħha. Dana kollu meta tziju qal l-iva tiegħu hi qalet tagħha wkoll, iżda mhux bla ma wrietni b'elf mod li jitluq tiegħi lila kien se jġibilha niket kbir. Ja ħasra. Dawn il-qraba eżistana kienu wisq il-bot milli jaraw minn qabel li l-istess sagrifiċċju kien se jintalab minnhom darbtejn oħra. Għaliex darbtejn oħra? Għax kienet sa tidħol fil-Karmelu il-kuġina u anke kienet sa tidħol il-qudiem ċelin. Imma Alla kull meta joħroġ idu biex jitlob xi ħaġa qatt ma joħroġ vojta. Il-ħbieb eżistijaw jkunu jistgħu jieħdu minn għandu il-qawwa u l-kuraġġ li jkunu jeħtieġu. Iżda qalbi qiegħda tiġri bija l-bot u għalhekk kważi b'niket nerġa' lura għal dak li kont qiegħda ngħid. U sa tkompli tkellem lill-oħta. Int madre tiegħi, malajr tifhem bliema ferħ erġgħet qbad it-triq lejn id-dar wara t-tweġiba tajba ta' tziju u dan kien taħt sema sabiħ li minnu kien għal kollox isħab. U fruħi wkoll il-lejl kien intemm. Ġesu meta qam mir-raqda ġib li lena mill-ġdid. Il-ħsejjes tal-mewġ kienu naqsu sewwa. Minflok ir-riħ tat-tiġrib ziffa ħafifa fetħit lil luħ
u għemmint li kont sejra nasal fi xtajta imbirka li issa derrit li ek fil-qrib, għettajt biex tidħol reliġjuża. Tassew li xtajta kienet qrib tad-dajsa tiegħi. Issa aktar minn tempesta waħda kienet trid tqum u waqt li dawn it-tempesti ħbew li d-dera tal-fanal jixel, ġeluni nibża li nitbiegħat mixtajta mixtieqa bla ma nerġa' lura. Ftit jiem wara li kont lajt il-permezz ta' Tziju, qed tgħid l-uħta, ġejt narak Aziza madre tiegħi. U għedtlek bil-għena tiegħi li kien li t-tiġrib tiegħi kien għadda għal kollox. Iżda, kemm kien kbir l-istaġib tiegħi u s-swit il-qalb metin trajt kifetli is-superjur ekleżjastiku tal-Monasteru tal-Iżjeb isimgħu xata xejdila. Ma kien sejjer jagħti il-permezz tiegħu għad-dħul tiegħi fil-Karmelu qabel ma nagħlaq il-21 sena. Ħadd ma kien ħaseb li se jinbedda nitfixkil l-aktar wieħed jibes biex jintrebaħ fost kollha b'dana kollu. Bla ma tlift il-kuraġġ jien innifsi mort nagħmillu żjara flimkien mal-papa u ċelin biex nara kif madwar kif indawru għan-naħa tiegħi billi nurih li jiena ta' bilħaq li kelli vokazzjoni għall-Karmelu. U laqana b'mod l-aktar biret. Il-papa tiegħi li ma hawnx ieħor bħalu għaqqat it-talbiet imħeġġa tiegħu ma dawk tiegħi. Ma xejn ma seta' jbiddel il-fema tas-superjur. Dan qalli li ma kien hemm ebda periklu billi nibqa' d-dar għax hemm stajt ngħix ħajja ta' bixra karmelitana u li jekk ma kontx nagħmel id-dixxiplina ma kienx sejjer jintilef kollox. Fl-aħħar tem klimu billi qalilna li hu ma kienx ħlif id-delegat tal-Isqof. U jekk dan ried aħallini nidħol fil-Karmelu u nnifsu ma kien jibqalu xejn xi jgħid. Ħrix minn ħdeh mimlija dmuħ. B'xorti tajba stajt naħbih bl-umbrella għax ix-xita kienet nieżla bil-qliel. Il-papa ma rafx kif ifarraġni wedni li jiġi miegħi bajeh. Hekk kif jiena wrejt ix-xewqa li mmurem biex kellem l-Isqof. La darba kont tajta li nilħaq il-għanijiet tiegħi wkoll. Qed lili nnifsi. Jekk ikolli mmur għand il-Misser Qaddis tagħna, il-Papa jekk l-Isqof ma jkunx ried iħallini nidħol fil-Karmelu ta' 15-il sena, jien immur. Ġraw ħafna ħwejjeġ qabel il-vjaġġ tiegħi sa Bajjeħ biex mhux tkellem lill-Isqof. Fuq barra tajt ħajti deret l-istess bħas-soltu. Kont nistudja u nieħu l-lezzjonijiet minn ċelin. U din il-għallima ta' ħila sabet fija ġibda qawwija lejn l-arti tagħha għax ċelin taċ lezzjonijiet fid-disien lill-uħta Teris. Kienet tal-lima. Fuq kollox kont qiegħda nikber fl-imħabba ta' Alla. Ħassejt f'qalbi bħal ġibdiet qawwija li ma kontx naf bihom qabel u xi drabi kelli tqanqin qawwi u veru ta' mħabba. Darba fil-għaxija billi ma kontx naf kif kont se naqbad ngħid lil Ġesu li kont inħobbu u kemm kont nixtieq li hu jkun maħbub u msebbaħ kullimkien, b'niket ħsibt li fl-infern u qatt ma jirċievi qatt wieħed ta' mħabba. Batet lil Alla li sabiex nagħtih gost jien kont lesta li nintefa' hemm misfel. Ħalli hu ikun maħbub għal dejjem f'dak l-imkien ta' da. Intbaħt li dan ma seta' jagħtih ebda sebħ għax hu ma jridx li fil-għena tagħna. Iżda meta wieħed iħoss ħtieġa li jgħid 1000 blua. Jekk tkellimt b'dan il-mod dan ma kienx għax ma kontx imxen għas-sema, iżda għax f'dan iż-żmien is-sema tiegħi ma kienx ħlief l-imħabba li ħassejt. Bħal San Pawl li xejn ma seta' jifridni, hekk qal San Pawl qed tgħid Teresa, xejn ma seta' jifridni minn Alla li kien ħatafni hekk bisħieħ. Kemm hu sabiħ is-semja li nħallu lil dan l-Alla. Jaħtafna u
u nintlew bl-imħabba. Qabel ma ħallejt id-dinja alla tani l-faraġ li nikkontempla mill-qrib l-erwieħ ta' tfal żgħar. Billi jiena kont li żgħar waħda fil-familja qatt ma kont ġarrab dan il-ferħ, iżda ara dawn li ġejjin huma ċirkostanzi ta' dwejjaq li ġibuli dan il-faraġ. Waħda mara fqira li kienet tiġi mill-qaddejja tagħna, ġifieri kellhom xi ħadd jgħinhom fil-faċendi d-dar, mietet fil-fjur ta' ħajjitha u ħallit waraha 3 tfal żgħar ħafna. Matul il-marda tagħha tajt Teresa aħna ħadna ħsieb taż-żewġ bniet xkejknin li l-akbar minnhom kien għad lanqas kellha 6 snin. Jien kont ngħaddi l-jum kollu magħhom u kien gost kbir għalija li nara bliema sempliċità kienu jemmnu dak kollu li kont ngħidilhom. Ġeħlew ma dawn it-tfal. Huwa żgur li il-mamutija mqazza tagħmel li tinżara fl-erwieħ żerrija tas-sew provonta tal-virtù teologali. La darba mit-tfulija dawn il-virtujiet diġà jidhru sewwa u t-tama tal-ħwejjeġ li għad iridu jiġu hija biżżejjed biex tagħmel li jintlaqa' kull sakrifiċċju. Meta kont inkun irrid nara lil dawn iż-żewġ bniet tiegħi fil-paċi ma' xulxin, minflok ma kont noqgħod inwiegħed xi ħaġa tal-logħob u ħelu lil dik li kienet iċċedi lill-oħta, kont inkellimhom fuq il-ħlas bla tmiem li l-Bambin Ġesu kien għad irid jagħti fis-sema li tfal żgħar lil dawk tajbin u ċkejknin. Bira fosthom li moħħa kien beda jinfetaħ ar-raġuni, kienet ħares lejja bajnejha jleqqu bil-fereħ waqt li tagħmilli 1000 mistoqsija ħelwa dwar il-Bambin Ġesu u s-sema sabiħ tiegħu, biex imbagħad wedni b'entużjażmu li kienet dejjem sejra ċċedi lill-oħta. Kienet tgħid li fuq mora kollu qatt ma kienet sejra tinsa dak li kienet tgħidilha it-tfajla l-kbira. Teresina kienet issejħilha it-tfajla l-kbira għax hekk kienet issejjaħ li tajt Teres. Meta rajt mill-qrib dawn l-erwieħ innoċenti, fimt li ma ħasra tkun li ma jtellawhomx tajjeb sa mill-ewwel waqt li jkunu għadhom qishom xama radba li fuqha jistgħu jiġu minquxa l-virtujiet jew kull ħażen di għalikom eżiż ġenituri dal-qed tajt Teres. X'ħasra jekk ma ttellawhomx tajjeb mill-ewwel. Fimtu ukoll dak li qal Ġesu fl-Evanġelu. Aħjar imur jinxteħet il-baħar min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin. Kemm erwieħ kienu jaslu għal qdusija kieku kienu immexxija tajjeb. Jien naf li Alla ma jeħtieġ lil ħadd biex jagħmillu x-xogħol tiegħu. Iżda hekk kif tħalli lil xi ġennien ta' ħila jtella xi pjanti rari u fini u jagħtih it-tarif kollu meħtieġ għal dan waqt li jżomma lih innifsu l-ħsieb li jagħtihom il-frott, hekk ukoll Ġesu jrid li jkun hemm min jgħinu fil-ħsieb divin tiegħu għas-saħħa tal-erwieħ. X'jiġri li kieku xi ġennien mhux tajjeb ma jisborx sewwa is-siġar tiegħu. Li kieku ma jarafx kull waħda minnhom x'inhi u jkun irid li l-wart jiftaħ fuq siġra tal-ħawħ. Iġiel li s-siġra tmut għalkemm kienet waħda tajba u setet tagħti l-frott tagħha. U b'dan il-mod li wieħed għandu jaraf mit-tfulija dak li Alla li jinbierek jitlob mill-erwieħ u jgħin il-ħidma tal-grazzja tiegħu bla qatt ma jmexxiha il-quddiem iż-żejjed jew iżomma lura hu. Bħalma l-asafar iż-żgħar jittgħallmu jannu billi joqogħdu jisimgħu lill-ġenituri tagħhom, hekk ukoll it-tfal żgħar ħasra qed tgħidilna Teresa jitgħallmu x-xjenza tal-virtù il-għana l-aktar għoli tal-imħabba divina minant l-erwieħ li jkunu ġewwa fdati f'idejhom biex isawruhom tajjeb għal ħajja. Niftakar tajt li fost il-asafar tiegħi kelli kanarin li kien janni b'mod li jsaħrek. Tajt kelli wkoll ġojjin żgħir li kont nieħu ħsiebu
bħala għax kont ksibtu qabel ma sata jitenna bil-feħ tal-libertà. Imma dal-imsejken priġunier xkejken ma kellux miegħu il-ġenituri tiegħu sabiex jalmuh Janni, dana kollu billi jiena minn filgħodu sa filgħaxija li l-sieħbu l-Kanarin joħroġ b'vuċi kollha ferħ tiegħu rid jagħmel bħalu. Din kienet biċċa xogħol ibsa għal dan il-ġojjin u l-vuċi irqiqa tiegħu kellha tbati sewwa biex issir taqbad mal-vuċi imreda tal-allim tiegħu tal-mużika. Imma kienet ħaġa li saħrek li tara l-isforzi tal-imsejken għasfur żgħir li fl-aħħar kisiblu l-kuruna tar-rebħa għax il-għana tiegħu għalkemm ħafna aktar irqiq fil-ħlewwa tiegħu kien l-istess għal kollox bħal dak tal-Kanarin. U għaziza madre tiegħi tkompli tikteb, inti kont li għallimtni nanni u għaleħnek li għaxxaqni sa miljiem ta' tfuliti u s-sandi l-faraċ li nismaħħom jgħidu li jiena nixbħek. Naf kemm għadni l-bot minn dan iżda nittama li minkejja d-djufija tiegħi għat nanni għal dejjem l-istess kantiku tiegħek. Qabel ma dħalt fil-Karmelu kelli ħafna esperjenzi tal-ħajja u tal-miżerji tad-dinja. Iżda, irqaqat bħal dawn jeħduni wisq il-bot, għalhekk issa nissokta sejra bl-istorja tal-vokazzjoni tiegħi. Tajt li fil-31 ta' Ottubru kien il-jum mażul għal vjaġġ tiegħi sabajja biex tmur tkellem lill-isqof. Tlaqt waħdi mal-papa qalbi mimlija bit-tama, iżda wkoll xi ftit imbażża għal ħsieb li rrid nidher quddiem l-isqof. L-ewwel darba f'ħajti kien se jkolli nagħmel żjara mingħajr ma jkolli lil ħuti miegħi u din iż-żjara kellha tkun lil wieħed isqof. Jien qatt ma ħassejt ħtieġa li nitkellem jekk mhux biex inwieġeb xi mistoqsijiet li kienu jagħmluli u issa kien jeħtieġ li nfisser jiena nnifsi lan taż-żjara tiegħi. Nuri biċ-ċar għaliex kont qiegħda nara kif naqla l-permess għadħul tiegħi fil-Karmelu. F'kelma waħda kelli nuri kemm kienet soda l-vokazzjoni tiegħi. Kemm swieli dan il-vjaġġ. Kien meħtieġ li Alli jagħtini grazzja tas-sew speċjali biex inkun nista' neleb il-mistħija kbira tiegħi tajt. Huwa wkoll minnu li l-imħabba qatt ma ssib xejn li ma jistax isir għax temmen li kollox jista' jkun u kollox jista' jitwettaq. Żgur li kienet biss l-imħabba għal Ġesu li seta' tenni neleb dan it-tfixkil kollu u dak li kien għad irid jiġi. Għax li Ġesu oġbu li ġelni nixtri l-vokazzjoni tiegħi tiġri tassew kbir. U hekk nibqgħu nippruvaw nifqgħu illum eżis semmija nieħdu dan it-talimek dibir li qed tallimna il-parir li tat lill-ġenituri biex jieħdu ħsieb jgħallmu l-uliedu. Il-kuraġġ tagħha biex tikseb il-vokazzjoni. Darbora nkunu nafu hekk u l-laqgħa li kellha mal-isqof. Sa dan it-tant jien nixtieq nirringrazzja u nsellem lilek li kunt magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.